L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi Felicia Brinkat nilqakom għal dal-ewwel programm li semmejtu l-verità. Il-verità għala. Għaliex Kristu kifet ukoll kantajt fl-introduzzjoni li ftaħna biha fil-mużika li komponejt. Kristu huwa il-verità. Hekk jgħid fi Ġwanni 14 li huwa triq il-verità u l-ħajja. U jiena dan il-programm san waslilkom lil Kristu. Kristu li tant imlini ferħ lili, li tant imlini paċi, li anki meta nkun waħdi, fl-istess ħin ma nkunx waħdi. Meta nkun hemm fil-qiegħ, inħossni merfuqa l fuq. Għaliex? Għaliex nemmen fih. Għaliex nemmen li minn hemmhekk ħanitla l-fuq. Ma jkollix depressions, għaliex nemmen fih. U jimlini kif diġà għedt bil-ferħ. Imma dan il-ferħ minn fejn jiġi? Mill-Ispirtu Santu li baġġo fija u li jiena t-tempju tiegħu. Imma f'dawn l-affarijiet, dawn il-kelmiet, ħanitlu iktar f'kull programm biex nidħlu aktar fil-fond. Mistoqsijiet li jiena kont naħseb fuqhom u naħseb li anki intom taħsbu fuqhom. Imma jien sa nibda norjomkom mill-kelma talla. Kelma talla x'inhija? Hija l-Bibja. U l-Bibja x'inhi? Hija Kristu stess. Huma ħaġa waħda. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-Missier u l-Iben ġo fina u permezz tiegħu aħna inwasslu dan li qed ikonna ġo fina. Irridu jkun dan il-programm pożittiv. ċerti affarijiet sa nibdew inkemxu naqra wiċċna għax mhux dejjem toġobna l-kelma talla. Mhux dejjem tal-widnejna, mhux dejjem tidħol minn moħħna ġo qalbna, imma meta tidħol ġo qalbna nibdew nagħmlu affarijiet mill-isbaħ, inkredibbli, sa anki nkunu kapaċi naħfru. La Kristu ħafer, naħfru aħna wkoll. Imma dan bis-saħħa dejjem ta' Ġesu. Ħantikom naqra summary ta' fuq xi sa jkunu nibdew nieħdu naqra il-punti kull programm. Illum se nitkellem sintendi fuq Kristu ħalli introduċikom Kristu eżatt minnu. Mbagħad se nitkellmu per każu bħal purgatorju, akkux vera huwa l-purgatorju, dwar id-dnub, dwar il-mejda tal-mulej li hija il-ħobs u l-imbit. Jekkux kulħadd huwa t-tfal ta' Alla. Fil-fatt illum se norqtu dan il-punt ukoll mill-ewwel kapitlu ta' San Ġwan. Lil min għandna nitolbu u kif? Min aħna għal Ġesu dwar il-ħatfa. Qatt smajtu biha l-ħatfa? Mbagħad ikollna programm dwarha din.
meraviljuża, din hija t-tama ta' dawk li jemnu fi Kristu. It-tama tagħna. Meraviljuża. Nistgħu nżidu jew innaqsu mill-kelma u minu il-blata fil-verità. Illum ħanat introduzzjoni naqra. Ħanpoġġi u ħanati introduzzjoni wkoll tal-Bibbja. L-ewwel li sa nibda biha hija din kemm hija tqila. Din kienet inkluża mill-encyclopedia li kont xtrajt għall-uliedi fl-80s. Min huwa f'ta' żmien jiftakarhom dawn il-bibji żgur. Tqal ikunu hemm l-encyclopedia u rari niftħuhom. Ngħidilkom il-verità din qatt ma ftaħta. Illum ġibta miegħi u qatt ma ftaħta. Qatt ma kelli l-intenzjoni niftaħha. Għaliex? Għaliex jiena dejjem kont naħseb li dak li nisma' huwa l-verità. Ħadd li morini kif għandi nuża l-Bibbja. Mindu kont żgħira dejjem inħobb il-Ġesu, immur quddiem l-istatwa tiegħu u nitolbu qabel kull festivals niftakarni għax jiena ġejja minn familja li jagħmlu l-istatwi. Niftakarni meta fi żmien il-Christmas jekk kien ikollna il-bambin imżejjen, kien jagħmlu l-papa, kien bellezza il-mod l-arti li kellu l-papa u llum il-ġurnata ħija. Kont ngħidilha l-mama qabel kull festival kont imur quddiem il-bambin Ġesu, kont ngħidilha mama ċaqlaq li għajnejh ta' ħanirbaħ qalli li ġejja l-ewwel. Imma minn dejjem kont imrobbija f'familja li minn dejjem tħobb il-Alla. Mtella fil-biża' tal-Alla wkoll. Imma lil Kristu sakemm u sabni, mhux jien iltqajt miegħu, u sabni għax jiena kont in-naġa mitlufa. Ma kontx nafu eżatt, kont naf li qiegħed hemm, imma kont għadni ma nafux. Għalhekk dan il-programm ħalli jiena inxandarulkom. Inxandar li maħabba tiegħu. X'għamel għalina. Għadna l-ġimgħa l-oħra għandna kif iċċelebrajna il-qawmin tiegħu. U dak li jridna niċċelebraw il-qawmien. Għax bis-saħħa tiegħu aħna sa nqumu wkoll ħanirxu xtaw u ħanejxu għall-eternità għal dejjem. Din hija l-bxara tajba, din li jridna Ġesu nxandru. Mela, min ilu jsegwini, ara kif saret trita. Din il-Bibbja min ilu jsegwini fuq ix-xandir jiftakarni din il-Bibbja. Din il-Bibbja kienet l-ewwel waħda minn meta sirt jiena imwilda mill-ġdid fuq din. Sa nitkellmu xi tfisser inkunu mwildin mill-ġdid. U ħanidħlu fil-fond tagħha xi hija importanti ħafna ħafna. U peress li jiena kont għadni bidu u kif tammiet mill-ewwel rid inxandar ma kontx naf fejn qegħdin. Fil-fatt kont inqabbad il-ħadd ieħor biex isibli sakemm il-pastor jippriedka dak il-vers ma kontx naf insib fil-Bibbja. U kont ngħid mela jekk imur fuq ix-xandir x'imkien insibhom bil-lest u noqgħod nimmarka fejn hemm ċerti affarijiet. Fil-fatt saret trieta. Il-pastor tiegħi taf xejn iktar ma titħammet il-Bibbja aktar nitnatfu minn ġewwa. Ġifieri użawha ma jimpurtax billi tkun trieta. Ngħidilkom il-verità darba minnhom din intilfet dil-Bibbja u kelli ħafna noti. Għax innizzel ħafna fil-fatt jekk tarawha, jekk jista' jġibidna direttur, grazzi direttur, Sul Wilfred. Innizzel ħafna affarijiet. Għalija din hija teżor kbir. Iktar mid-djamanti. Intilfet
U għamil ġimma minajra un saqs il-pulizija fej ħallejta. U ngħidilkom il-verità darba minnhom nisma' t-tifel tiegħi iż-żgħar Kajl. Jajja tajta kbira. Ma x'ġara għetlu? Għalli sibtlek il-bibja kienet taħt il-mejda tal-kompjuter hemmhekk u tgħidx kemm fraħt. Sintendi, mhux sa noqgħod ġimma minar il-bibja jiena u xtrajt bibja oħra. Li hija l-istess bħal din. Miex mimlija b'daw għax issa minn hemm u minn hemm naf insibhom. Issa, din il-bibja imma għandha kodba li anka fil-prefis jgħidu li il-protestanti u l-lut jgħidu li dawn il-kodba san il-qudiem ngħidilkom. Mhumiex ispirati. Ġesu ludi kien, u Ġesu kien jippretka minn fuq it-Testament il-ġdid. Allura, fuq hekk, fuq dawk irridu noqogħdu, dawk li huma ispirati minn Alla. Sintendi, Alla kien jitkellem għal profeti u l-profeti kienu jniżlu dak li jirrivelalhom Alla. Tantu hekk li perkażu ċertu profeti ma kienux joqogħdu ħdej xulxin, ma kellhomx din it-teknoloġija li għandhom illum. Imma ma kienux jiltaqgħu lanqas, ma kienux jiddiskutu lanqas, imma daw il-kodba jaqblu preċiż bekk huma l-kelma tal-Alla ma fihom żbalji. Le, il-Bibja ma fi żbalji għax Alla huwa perfett u Alla ma jiżbaljax. U ħanejdilkom għal kull domanda li tagħmlu il-mistoqsija kollha ħassibu hawnhekk. Imma il-Bibja wkoll mhijiex miktuba għal kulħadd. Kulħadd jista' jaqra, imma mhux kulħadd jista' jifhimha. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma nistgħux nifhmuha. Kieku tafu qabel ma sirt jiena imwilda mill-ġdid, ċieli kont naqra mill-Bibja, imma meta mbagħad il-mulej fetaħ li għajnejja, kont ngħid imma dak il-vers kemm il-darba jiena qrajtu kif ma kontx nara hekk. Għalhekk jgħidilna irridu niftħu għajnejna, anki min ma jarax fis-sens li għami, imma jekk jisma' l-mulej u jafda fih, sa jara dak li jkun qiegħed jgħidlu. Inkredibbli l-affarijiet li jien minn meta itammet u tajt ħajti lill-mulej u sir tiegħu ma bqajx tax-xitan, jiena bdejt nara affarijiet oħra li mhux kulħadd jarhom. Imma nixtieqkom li dawn l-affarijiet li qed nara jien tibdew tarawhom anke intom. Għax dawn l-affarijiet li qed nara jien meraviljużi. Nirbħu kull ostaklu li jkollna f'din id-dinja. F'din id-dinja li dnub qiegħed jirrenja. Tgħidu li ma Alla qiegħed jippermetti dan, da żgur li qiegħed jippermetti dan, kollox hawn miktub. Dak li qed ngħaddu minnu bħalissa ilu miktub eluf ta' snin qabel fil-kelma tiegħu. U Alla kif qed diġà għedtilkom ma jikdibx. Allura dawn l-affarijiet iridu jsiru. Imma aħna rridu nkunu preparati biex kif qal Ġesu ma jiġix bħal ħallil u ma nkunux ippreparati u bħal dawk iż-seba' verġni li kellhom mhux kollha kellhom iż-żejt. U ż-żejt xi jfisser? Iż-żejt tal-Ispirtu Santu hemm qed jfisser. Irridu nkunu mimlijin. Kif se nkunu mimlijin? Nkunu mimlijin billi nitolbuh maħfra. Dik hija Alla qiegħed kullimkien. Ngħidu l-missier kif għallimna Ġesu. Missier aħfrinna dnubietna. F'isem Ġesu, Amen. U minn dak il-ħin stess iġibna bojot iktar mis-silġ. Xi ġmielu, xi ġmiel. Imma dan kollu bis-saħħa ta' Ġesu. U bis-saħħa ta' Ġesu biss. Għax hu kien li ġie minflok il-ħaruf u li jagħmel is-sagrifiċċju għalina
ħadd iktar. U li sar saħħta lina, Ġesu sar saħħta ta' fuq is-salib. Ġesu ġie bħala bniedem, huwa Alla. Kellu s-seta li jaħfer id-nubiet. Il-Farizej u s-Siduċej għalhekk ridu joqtluh, għax għamel lilu nnifsu Alla, ma huwa Alla xu niżel mis-sema. Permezz tal-Ispirtu Santu u ġie mnissel f'Marija ommu. Xi ġmiel, Ġesu ma twilidx bħalna, mhux minnu raġel ta' din-dinja, ġie mis-sema. Ħanaqralkom, ħanispjegalkom, Ġesu eżatt Ġwanni f'kapitlu 1 ifema eżatt. Mela, irridkom tibdew iġġibu l-Bibja magħkom waqt dan il-programm, ħalli tibdew titgħallmu intom stess tfittxu fil-Bibja u taraw intom. Ħalli dak li qiegħda ngħid jiena tkunu tafu li jiena qed ngħid il-verità. U mhux affarijiet minn moħħi. Mela, għala ħanuża din il-Bibja mhux din il-Bibja. Hawnhekk f'din il-Bibja hawn miktub li fl-ewwel vers fil-bidu kien il-verb. Imma fl-oriġinali, rrid ngħidilkom ukoll għax kont sa ninsa, it-Testament il-qadim oriġinarjament ġie miktub l-Aramajk, ġifieri bil-lingwa tal-Lut. U t-Testament il-ġdid oriġinarjament ġie miktub bil-Grek. Issa, fl-oriġinali, fi Ġwanni, fl-ewwel kapitlu ta' Ġwanni, ta' ktib ta' Ġwanni, fil-bidu kienet il-kelma. Issa f'din il-Bibja hemm miktub fil-bidu kien il-verb. Verb u kelma hemm differenza. Issa huma ħassew li għandhom ibidluha għax qalu bħala Malti, peress li kelma tispiċċa bil-qatt tiġi tinstema' bħala femminili, għax Ġesu huwa maskili. Imma hemm differenza fil-kelma, għax il-kelma, propja kelma, hija importanti fil-Bibja. Mela, ħan nispjegalkom eżatti x'irrid infisser. Mela, fil-bidu kienet il-kelma hija l-Bibja. Dak li jgħid Alla, dak li qal Alla. U l-kelma kienet ma' Alla. U l-kelma kienet Alla. U dan hawnhekk Ġwanni għal min qiegħed jirreferi? Għal Kristu stess. Ħalli nkompli naqralkom. Din kienet fil-bidu ma' Alla. Kollox sar biha. U xejn ma sar mingħajrha milli sar. Fiha kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. U d-dawl jiddi fid-dlamijiet u d-dlamijiet ma femuwiex. Kien hemm bniedem mibgħut minn Alla li kien jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xhieda biex jixhed għad-dawl biex il-bnedmin kollha jemmnu bih. U ma kienx dak id-dawl. Iżda, sintendi, u ma kienx dak id-dawl qed jirreferi għal Ġwanni. Iżda imbagħad biex jixhed, iżda intbagħat biex jixhed għal dak id-dawl. Dak kien id-dawl tas-sew li jdawwal lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih. U d-dinja marfitux. Mela Ġesu ġie hawnhekk, niżel mis-sema lina. Ġie ġo daru stess, fid-dinja li kreaw stess, li kollox bih sar. U d-dinja marfitux. Sintendi minħabba xiex imħabba dnub. Mela, ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħux. Iżda lejk daw kollha li laqgħuh isimgħu xi ġmiel. Tom is-seta li jsiru u li talla. Mela mhux kulħadd jista' jkun
il-bint jew il-liben ta' Alla, kull min jilqa lil Ġesu. Irridu noqogħdu attenti x'nisimgħu dejjem niċċekkjaw mal-kelma ta' Mingħajr Kristu ma nistgħux immorru, aħna maħniex den għax aħna midinbin. Aħna niżbaljaw. Għalhekk Ġesu qalilna ħudu s-salib u imxu warajja, warajh biss irridu nimxu lejn ħadd iktar. Lil dawk li jemnu fismu, li twildu mhux mid-dem u lanqas mir-rieda tal-ġisem u lanqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla xi ġmiel, Alla diġà predestinana. U l-kelma saret ġisem, tisimgħuha xi ġmiel saret ġisem għal Ġesu u għamret fostna u aħna rajna l-glorja tagħha, glorja bħal ta' liben waħdini mill-missier, mimlija grazzja u verità. Ġwanni xedu u għajjad billi qal, kien dan li jgħid li għalih, dak li ġej warajja sar qabli, ta' żgur għax kien qablu, kien minn dejjem li ġej warajja sar qabli. Ara xi ġmiel, għax hu minn dejjem kien Ġesu, mhux meta ġie fid-dinja biss. Xi ġmiel għalhekk m'għandniex insejħulu bambin u Alla bih kollox sar. Għax bambin tfisser baby. Issa Ġesu minn mindu twilet għandu l-fuq minn 2000 sena, għaw minn 2020 naħseb issa magħhom. Mela, Ġwanni xedlu għajjad billi qal, dan kien li jett għalih. Dak li ġej warajja sar qabli, għax kien qabli, u mill-milja tiegħu il-koll ħadna u grazzja fuq grazzja, halleluja, għax il-liġi kienet motija b'Mosè, iżda l-grazzja l-verità ġew b'Ġesu Kristu. Ħadd qatt mara lil Alla f'xi żmien liben waħdini li hu fih dan il-missier u għarfu, għax bis-saħħa tiegħu aħna għarafna lill-missier. U din hi x-xhieda ta' Ġwanni meta l-Lut batu minn Ġerusalem xi qassisin u xi leviti biex jistaqsuh int min int u sqar u ma ċaħaġġ iżda sqar jien minix il-Kristu u staqsewh mela x'int? Int Elija? U qal minix. Int dak il-profeta u iġeb le, dan għandna ħafna x'niddiskutu fuqu, il-qudiem sa ngħidulkom. Imma għallum għalissa sa nieqaf hawnhekk ħalli ngħaddu għar-riklami. Inkompli nispjegalkom aktar tard. Il-verità hi Kristu. Nilqawkom għat-tieni parti ta' dan il-programm u issa ħanorukom filmat li jitratta dwar Ġwanni 3, kapitlu 3, vers 16, li f'dan il-vers ngħid għalija taqqat kollox. U vers 16 jgħid hekk: għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu
il-ħajja ta' dejjem. Irridu nemnu fih biex ikonna il-ħajja ta' dejjem. Arawh. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, to set at liberty them that are bruised. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. Father, the hour is come. Abba. Father. All things are possible unto thee. Take away this cup from me. Nevertheless, not my will, but thine be done. Into thy hands I commit my spirit. Peace I leave with you. My peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Xi ġmiel, kemm ħabna il-missier
biex qatt jibgħat lill-ibnu l-waħdini biex jifdina. Jekk rajtu fl-aħħar naqra dak l-anġlu meta waqqa dik il-ġebla kbira, ara taħsbu li dik kienet ta' xi kartun fil-vera sens ta' kienet ila ħafna niftakar f'waħda mill-Bible Studies kellna studju fil-profond. Dik kienet ila immens dik il-ġebla u huwa ma jistax ikun li setgħu serquh lil Ġesu minn hemmhekk lew kellu l-assa, kellu s-soldati mal-qabar tiegħu. Imma hemmhekk qiegħed jurikom ukoll l-anġli tal-mulej kemm huma b'saħħithom immens. U barra minn hekk Ġesu il-ġisem tiegħu mhux bħalma kif rajna f'dak il-filmat, il-ġisem tiegħu kien imterta, il-laħam tiegħu kien maqtuħ. Ara x'għamel għalina. Ħallaqakom mal-ewwel mistiedna tagħna tal-programm li huma l-pastors tiegħi. Pastor Vince u l-mara tiegħu, Antoinette. Anka jien għandi pjaċir li ġejtu u rrid niftaħ bikom għax jiena naf li minn meta ġejt fil-Knisja fejn inti tmexxija pastor. Jiena naf kif inftaħt għalant il-mulej il-paċenzja li kien ikollok għaliex hemmhekk jiena tajt ħajt il-mulej u tammitt ukoll għax irrid ngħidilkom li nitamdu kbar għax l-ewwel rridu naċċettaw il-Kristu. U mbagħad irridu nitamdu, mbagħad din nidħlu fiha fi programmi oħra. Biss irrid ngħidilkom xi tfisser pastor li tkun isqof, li tkun raj skont il-kelma talla. Nispera li għandkom il-Bibja ħdejkom, irridat li tkun vizzju din li kif taraw il-programm tiegħi tieħdu l-Bibja ħdejkom. Mela, tridu tfittxu fl-ewwel ittra lil Timotju kapitlu 3. L-ewwel ittra lil Timotju kapitlu 3. Mela, hekk tgħid il-kelma ta' Alla. Din il-kelma ta' min joqgħod fuqha jgħid Pawlu. Din hija kien kitibha Pawlu. Min jixtieq ix-xogħol ta' isqof, jixtieq xogħol sabiħ. Jeħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssibx tgħid fih, li jkun raġel ta' mara waħda, li jkun meqjus prudenti, serju, li jilqa' l-barranin, jaf jgħallem, li ma jkunx mogħti għax-xorb, li ma jkunx violenti, imma ġwejjed, li ma jkunx ġellied, anqas rejb għal flus, li jkun raġel jaf imexxi tajjeb id-dar tiegħu u li jżomm lill-uliedu, l-uliedu qed jgħid li jkollu mill-mara tiegħu. Lill-uliedu fl-ubbidjenza bir-rispett kollu. Għax jekk wieħed ma jkunx jaf imexxi il-daru stess, kif jista' jieħu ħsieb il-Knisja ta' Alla? M'għandux ikun wieħed li għadu kif tagħmel, jiġifieri jrid ikun matur u jrid ikun jaf sew il-kelma ta' Alla. Li ma jmurx jimtela bih innifsu għax iridu noqogħdu attenti. U hekk jaqa' fil-kundanna tax-Xitan. Għandu jkollu wkoll isem tajjeb mal-barranin li ma jaqax fl-għajb u jaqa' fix-xibka tax-Xitan. Li jekk ma jkonniex ma nkunu sodi fl-Ispirtu Santu li malaj tista' tiġrilna għax aħna maħniex perfetti għalhekk irridu nżommu dejjem fi sħiħ ma' Kristu. Mela Pastor Vince u l-mara tiegħek Antoinette, God bless you. U nilqakom narġa' għal dan il-programm, narġa' ngħidilkom. Nixtieqkom tagħtu. Nselliblek qabel xejn, nawguralek u nsellem it-telespettaturi tiegħek ukoll. Grazzi. Il-mara tiegħi anki jiena. Grazzi. Ħafna bik ta'. Dan il-programm mhux tiegħi, dan il-programm huwa ta' Alla, huwa ta' Kristu u jiena rrid inxandru. U rrid nagħmel minn kollox biex inwasslu
lilkom. Għax intom dejjem tgħiduli naraw bit-bissima dik it-bissima teħdu gozbija kien hemm min qalli li nfejjaq din it-bissima, imma jien ta' ġofija jkun qed ifejjaq lilkom li huwa Kristu. U bekk tarawni dejjem ferħana, mhux għax ma ngħaddix minn affarijiet, ta' u matul il-programm nibda ngħidilkom jiena nagħti wkoll testimonjanzi tiegħi ta' x'għamel miegħi daw l-aħħar 13-il sena kemm ili imwilda mill-ġdid. Imma Mela. sa ngħaddu għalikom għax inkella ma niqafx għax tatlen maffarijiet. Hija immensa l-kelma Alla għalhekk hija ħajja u għax ma tiqaf qatt u dejjem tibqa' sejra. Dan il-programm jismu Il-Verità. Il-Verità. U inti il-Verità ħatajt. Eżatt. Għalhekk nixtieq nibda bis-skrittura. Fi Ġwanni kapitlu 8 Okay. li jitkellem hekk. Ħanuża l-kelma minn dil-kelma Alla u xti I bring me so. Ma ġibx l-oħra tal-Malti għalli biċċiet ukoll. Min Ġwanni. Min Ġwanni kapitlu 8 vers 32. U tarfu is-sewwa għaka min sabiħa di. U s-sewwa jagħmilkom ħelsien. Meħlusin aħna, meħlusin mid-dnub, xorta nagħmlu dnubiet, imma meta niġu għand il-missier permezz ta' Ġesu, mhux permezz tiegħi ta' jew xi ħadd jgħid li jiena fejn dan. Permezz ta' Ġesu biss. Inti għandek dritt mur qudiem il-mulej tgħidlu mulej ħfilli għax jien nemmen fis-sagrifiċċju ta' Sidna Ġesu Kristu. Dik il-maħfra. U l-mulej ma ċoħok rasu jgħidlek inti maħfur. U mhux tajjeb tagħmel penitenza jew dbati jew fejn. Ikun hemm il-konsegwenzi. Mhux se tmur tisraq bank jaqbduk xorta tagħmel it-time jgħidu bring if you do the crime, you have to do the time. Mela. Ġifieri il-konsegwenza tkompli. Issa il-verità, meta aħna ngħidu l-verità, xi kultant tiġina tagħna dik it-tentazzjoni white lie, ma qas white lie mitajba qudiem il-mulej. Tefhem mhux soqgħod jgħidilna. Ġifieri, ma xtieq nibda bit-testimonjanza tiegħi għax imbagħad nitkellmu aktar quddiem f'programmi oħra fuq dan li niġu. Kif jiena ġejt għand il-mulej? Dan meta ġejn jiena u l-mara ġejn għand il-mulej, il-mara ġiet sena u nofs wara li ġejt jien wara. Li sar. Aħjar tajtix. Emma rad bidla ġifiri, mux għax kont bnidem ħazin, ta' emma kont aggressiv, kont inġinier. Ġifiri, il-kelma li leġitta t-motija li ġo u għed mill-businesses tijaj, għax konna bdejna l-business. Ġifiri, kont businessman u da, ġara egda. Dana, aħna konna morru l-knisa ta' Ruma, konna involved, mux jien iktar il-mara u t-tfal, imma ġofina, dan nitkellem fuqi. Ġofija kont inħoss imma xini, mux inkontenta, hemm xi ħaġa nieqsa li l-verità. U ġieli mort inqalleb il-kelma Alla, il-bibja bħal dik eżatt. Dik il-kbira. Dik il-kbira, meta taqbada tajja. Mux bħallu fuq l-smartphone. Insomma, illum available, tista' tużawe, ma dak iż-żmien. U da kont qiegħed fil-ħanut jien maċċaw ta' 33 sena, issa ġifieri danna li qed ngħidlek 33 sena ilu, 35. Imma jien ġejt salvat ta' 33 sena l-età ta' Ġesu. Ġifieri l-biraħ kelli l-berdi. Iva. 68. U Thank you. Mela, Daw daħlu grupp ta' nies Amerikani, se ma tontx kont nisilhom l-Amerikani, l-Amerikani, u laqas il-lut. Qed tifhem, jekk narhom xommhom ġejjin, ġifieri hemm kontrazzista. Jekk letteralment kont naqsam man naħa l-ora. Imma daw meta daħlu fil-ħanut kienu xi seba' born again Christians, ma konċ naf, ta' asnaf Christian, il-born again Christian, imwilet mill-ġdijt, żewġ reliġjonijiet kont, Knisa ta' Ruma u l-JW. U daħlu għalli, wara li daħal rajtom $, jien. Rajtom flus. Flus. U daħalli, kelli jek, maċċo, ġifiri ta' 33 sena. Mux bil-family pack dak iż-żmien, bil-six pack. Ma insomma.
U għallu li dak is-salib l-għandek imdendel ma sir ġo fik. U jina għajim parwid, għajnej, daqsuk parwid. Mux il-salib kien kurċifissu xek. Għax kien ġifiri. Metta kien fuqi. Ora, dal-protezzjoni minn Alla xinħobbuħ l-Alla, għodejm. Għax aħna ġejna mal-min. Mux jek għana mal-min tajjeb ħafna. Jina kont minn bid-domni. Ma mux il-verita kolla, għanek ma rajdu xie dritt, ma nkux tal-program. Rridu rajdu l-verita. Il-verita. U meta għalli, għatluntom tal-JW, għalli li maħnix tal-JW, aħna nemnu fil-Trinità, nemnu f'Ġesu li u Alla, nemnu fil-Spiritu Santu, fil-missier, u nemnu fil-gifts, u nemnu li natu d-dem. Għax ma kienx jek, għax sanajda kolli ċans, ħat 5 boros dem, jien milux. U biex namela fil-qosor, fil-qosor ħafna. Mort infittex malajjen fil-bibad dawn qed indawwarhom kattolki. Jien għatħamur nistudja l-kelma tagħna. Għalli ħalbi, għalli għatlaħamur nuħu tiegħi u mort ġibta waħda bħal di. Meta bdejt inqalleb. L-ewwel ma ġejt fi ktib tal-lut fejn jgħidlek assis sar xejn joqgħod bil-wifqa joffri sagrifiċċju f'kapitlu 10 rajta ma nafx 20 darba ħankun ċert ma kienx dak iż-żmien 5 konna Kristjani. Dak iż-żmien 35 sena ilu. Ma tantx kellha, anzi kienu jiġu xi tnejjen. Għalkemm meta ġi San Pawl Malta. Meta ġi Pawlu l-Apostlu Malta, l-għamel evangelika, l-għamel Knisja ta' Ruma, il-reliġjon ta' Kristu. Li għallem biex nitkellmu sewwa, il-born again experience. L-ewwel Maltin li ġew wara ħafna li ġi Pawlu, tifhem, u kienu born again Christians. Mbagħad invadet minn Ruma xek neqpanad il-reliġjon minn ta' Ruma li daħlet il-Knisja ta' Ruma bla bla bla. Mbagħad dak għan nitkellmu darb'oħra. Ħanaddu issa għar-riklami. Okay. Unkomplu wara. Ibqgħu hemm għax verament hija interessanti din it-testimonjanza. Dak li meta nxandru lill-Alla dejjem ikunu interessanti u li jalla dawn it-testimonjanzi jgħinu lilkom. Imma sa dan it-tant ħanaddu għar-riklami. Mela nilqakom għat-tielet parti ta' dan il-programm Il-Verità. U kif konna qegħdin nitkellmu mal-pastor li huma l-mistednin tiegħi u l-mara tiegħu għalissa dik ma tmeċċejn inti, kien qed jgħidilna kif ġi għalant il-mulej. Jew aħjar kif il-mulej sabu. Mela kont qed issemmi daw l-Amerikani li ġew fil-ħanut tiegħek, rajthom flus lilek. Imma ħanejlek, flus kienu ta' flus minnaħa l-oħra imma, għax Alla huwa teżore, anki jekk ma jkonniex il-flus, anki jekk ma jkonniex anki penny, u jiena nafx ġifieri għax għaddejt din it-trauma is-sena l-oħra. Xorta kont inħossni sinjura, nkunu sinjuri. Fidejk, pastor. Dawn, għalli ħabibija, għatlu le, għatlu fuq tiegħek mur bdejt niċċekkja insomma u bdejt fi ktib tal-Lut u ġejt fi ktib tal-Rumani f'kapitlu 6 sanara. U f'kod boħra fi ktib ta' Ġagbu fej jgħidlek il-nies jistqarru d-nubietom li xulxin, il-fekk jien għamiltek xi ħaġa. Bdejx naqbel ma kont. Ħalli nispjegawilhom. Jekk jien għamil xi ħaġa ħażina, jiena rrid ngħidlek. Tiġi għandi jew jien niġi għandek ngħidlek tirobok jekk inti tkun għamilt inti xi ħaġa lili. Issa jekk jiena ma naħfillekx, dik biċċa tiegħek dik hemm fejn tidħol li norbot fl-art jintrabat fis-sema u li nħol fl-art inħal fis-sema, jekk jiena ma naħfillekx lilek jien meħlus xorta. Okej, għax tlabtek maħfra. Hemmhekk ħateqpa' żomm issa dik biċċa tiegħek bejn Alla u bejn il-bniedem. Jekk jiena ma naħfirlekx dik, da żgur. Ekk tajli leħan zomma di, daka qoddim Alla mux
inti responsabbli l-issue hija bejnek u bejn Alla. Bħal f'kollox, anki tqarbin f'kollox jidħol. U Da nidħlu din fija ta' fuq il-maħna. Mela jina għad brief, il-qudneta żgura. Imma dina meta ġejt għal dan il-vers hawnhekk f'Rumani kapitlu 6. Ħadd ngħid letteralment ħadd xokk, għax inkont ngħid imma idnu bit li nagħmlu, għax kulħadd jibża li jmur l-infernu. Imma ħadd ma jrid imur l-infern, jmur sa mmur żgur. Il-mara Alla tgħidlek li kulħadd huwa midneb barra Ġesu. U marċi, dem, fittex ħannara, ma kontx qed niġi soddisfat, issa ħana konna volt. Tifel kien għamil pitka tal-miliet xi darbtej. U jiena darbtej, u meta konna żgħar, ġifi konna għabbatini, u soqgħod ngħid xkor, ma anyway. Ħanaqra di għara f'kapitlu biex ma ntawwax. Xi ngħidu mela nibqgħu fid-dnub biex doktor il-grazzja, x'qed jitkellem fuq il-grazzja qabel. Alla ħares, kif nistgħu aħna li mitna għadnub nibqgħu ngħixu fih iżjed. Aħna mitna għadnub, pra kif irid jispiċċa mejjed għadnub, intfitti ma' Ġesu. Ma tafux li ħafna minna li konna mamdin f'Ġesu Kristu, konna mamdin fil-mew tiegħu, meta aħna nitamdu kbar, tammidna fil-mew ta' Ġesu, għara tarbija innoċenti. Da, zgur, baby ma tix nubiet. Mux hekk, mbagħad nidħlu ħna fihom da. Vers 4. Għalhekk aħna mitfunin miegħu bil-mammudija fil-mewt biex bħal Kristu għam mill-imwiet bil-glorja tal-missier, ekku kol aħna nimxu fit-tiġdid tal-ħajja. Inti meta tqum il-mewt, ħad għandek ħajja, mux mewt. Eżatt. Sewa, għanna ħanejxu ma' Ġesu, u minn ma' minx fih, hemm l-inferno, għabdi l-verità u l-verità għedin najdu. Fil-fatt. Billi tafu dan, kapitlu 6, għaw vers 6. Billi tafu dan, l-bnidem qadim tagħna kien mislub miegħu biex il-ġisem tal-dnub inqeret biex ma naqdux aktar l-dnub. Iġverik ma taqraj di. Għattina ġifiri jekk immant il-missier. Da wara sena u nofs għan naqleb un qalleb u ġifiri mortant il-ħabib tijaj għassis għalli mullem għalli ġek mux għada sama l-mulej għadda taċ un bat sarpanna ġifiri. U kont immuna għidun suppost mizzewweċ kont namil barra għin jammil. Dik mux għalik għal-pat. Dan 35 sena ilu. Għax qabel kienu jgħidu li l-bibja mux suppost naqrawa, suppost era l-papa bis. Toħroġ bija, Ent il-kelma talla hija għalina għalek kidbuha għalina biex naraw il-ħnina talla kemm iħobbna. Għax laqas aħna den, aħna biex immorru qudiem Alla. Imma bis-saħħa ta' Kristu iva sejrin, anzi ħanejxu għal dejjem miegħu dak. 35 sena ilu, dak iż-żmien sa isu 20. 18 sena ilu, ma konx t-għeddim bil-bibja ta' lajna ġo femma, ħana naqfru u għajħan morru. Tibżax. U Mulejn għada biħu. Dana meta bdejt nimbidel, meta bdejt naqta, naqla il-kelma talla u niskopri dan il-teżor kbir u niprofa nifhem u nitlob, jidħol l-Spiritu Santu, ma jkollux min jgħalmek, jidħol l-Spiritu Santu ta' mek ma jkun, ġifiri għak kintaħt għu tajt l-Spiritu għat id-dar u tajt ħajallimni l-Spiritu Santu dik il-mulej mux jafxinu jgħamil. Dak iż-żmien kien jiddereġina x'ma kienniex min jgħallimna bħalla postli u daħal l-Spiritu Santu. U bdejt niskopri, niċċekkja mal-komunità, niċċekkja ma' xulxin, għedin nittalmu sewwa. U l-mara kienet għadha ma ġietx il-mulej. U kienet tara tibdil fija qabel ma kont nikdem subbajja u jiġri xi ħaġa xi ħadd qabbiżili mingħajr ma naħsibha nitlifa. Qabel meta bdiet tara l-bidla u tfal ukoll ma xkontx ġifieri xi raġel ħażin ta' ġifieri ma kontx attrajenti għall-familja u naħseb anke għall-kollegi u ħbib tiegħi. Bdiet tara bidla, ma nafx hekk tixkompli inti, naf li darba rqatt tek ta' xed kont tranquill. Issa tajdila. Mela, grazzi Felicia. Le xejn, grazzi mulej. Mela, jiena meta bdejt naħid biddel.
ħadd pjaċiru f'ċertu affarijiet għax kif qed Let's go. jgħid. Iġibhom bi kbar ħanajtek jekk it-tfal jagħmlu xi ħaġa flok bil-kalma u hekk. U ġili anke għalaw xi daqtejn iktar milli Kienu suppost. żgħar, sa mhux la titfagol. Is 12 u xi 8. Imma jien kont involuta wkoll fil-Knisja Roman Catholic għax faċċat għandna kappella, kont imur noħodhom fil-choir, kollox kontna inħejt nejnom għalli daw l-binsi tagħhom. U nukollu pjaċir. U fissa sidi tlaqna għam id-dar. Imma meta kien jiġi d-dar, kien imur għandaw l-Amerikani u kien iġib ħafna notes. Kellu mejda palma edentem u kien jitlaqgħu hemm. U jien kienet tiġini dik il-kurzità, bis-serjetà. Kont inqum bil-lejl, jisni bezza biex man il-pride. dik. Li qed tiċċekkjom. Kont imur nara u notes u għaddit. U kien xamlu daw kellhom tattika, Halloween, kienu zaza daw l-Amerikani. U kienu għalmu t-tifel idoq il-kitarra bis-songs tal-mulej. Allura xort qed ituħ il-Vangelu. Let's go. Fim titfal bekk kienu qegħdin jersqu iktar lejn il-mulej għax is-songs kollha jfaħru l-mulej li jdoq it-tifel għadu sal-lum jafa l-kitarra. Eżatt. Fatt tista' qed jallim mat-tifel tiegħu il-Jordan. U t-tifla l-istess kellha waħda li ġabet lili għand il-mulej, teġa ġabni Vince, ressaqni, ħanajt ressaqni. Kienet tiġi kull-jum u darba minnhom qabżiet li wkoll fis-sens għax qalt li għattila jiena Vince tajjeb ta' kif qed jimxi, tilla ma jien m'għandix għalfejn, għattila xin laqt li btielu laqat għamil ta' feħżina dejjem mal-familja u baqgħet ħares lew ma kelmitnix. U jien dak il-ħin għaliex mhux qed tkellimni. U mbagħad għattila għalfejn mhux qed tkellimni, mhux vera tkun fil-ħajja timxi, jiġifieri blopri tajba. Iva. Kont, għalt li tkun ta' fil-verità. Għattila mela għajdli. Għalt li intu prostituta l-għadni għoddu najdu għax dawk sejn l-infern, xorta l-mulej. Għattila inta tħallatni maħħom, għara l-bitta barra, itlaq il-barra minnaw. Kont għattila mur, ma tarax tinsullentani u bla bla. Għaddit. Baqat tiġi, indi-min daw l-Amerikani baqaw jissidnu l-Vince u jissidnu li għallikel. U jem. U għajdilom xamiltlu meta darba. Baddan, il-raġel għaw Vince meta kien riqet. Jimma, bejn etnuħu pjaċir xet jgħamil. Bejn, imma kien għaddu l-mulej, ma kontadni ma ftaċ qalbi għalje. So, għax jisni bqajt nżomma tradizjonijiet. U li tal-limt fl-antik, jisni bdejt nibza. Kadak li konna nisimaw. U marti kont naral, riqet, tranquil, ek, u jien għadni għaddeja billej ma nistax lorqot. Kon naqbat il-kuruna, namil ilu fuqu. U s-santi. U s-santi. Għafna faj tradizjonali, insomma. U kienu, kollox, għal dana kullimkien kull fejn ikun kien għati ġorra miegħu. Ġifieri spiritu ktar għati kabru. Let's go. U biex ma ntawax l-istorja, hekk ġifieri. U man mbagħad meta din Linda kien jisimha, net Ingliż, dal-Amerikani. Daw jalmu, di Linda dalet fin-nofs ġi kienet nistedina tad-dar. Kienem żewġ Maltin. Kienet iddejjaqni għax kienet narajin qed tisfurzani dak iż-żmien. Imma għandi mita għadnu pjaċir għala kif jaħdem. U saqsejta u bdejt najdilla fuq affarijiet, kienet tajdli kollox. Għattila ħannara mux għat nemnek kollox, iftaħ il-Bajbil u għu tajdli. U kull man saqsija, allura fejn dik il-sibili. U minn minna wara xi sena u nofs, xi 6 xhur tajt bdejt narsaq li l-mulej, ma mbagħad biex tammidna, kont għadni qed infittex, inkompli aħna ngħidu niddigja fi kelma tal. U mbagħad it-tfal, it-tifel beda ġi oħtu kienet iżgħar. Beda jgħidli sewwa ta' qed jgħid il-bab, qed lura x'in tagħmel ta' anke l daqet ħawwad. Għalli le ma tanka l-iskola fejn imur, ir-rettur kellimna mill-kelma tal-Alla x'kien imur l-Agostinjani. U bdejna mixjien il-qoddim, mbagħad jisni bdejt għatlu xorta ħamur nisma' l-qoddis u hekk. Bqajt immur. Ma bdejt nara bejn waħda u l-kelma tal-Alla. Għax imbagħad il-mulej li ġak u għax inti. Ngħidha x'qed jgħid. Ġara kif.
Għaxina bdejt najdlu ma mulej, ġiban dek, ibdila l-mara mulej. Kont nżar kubtej. Mela kien kien jgħidlu. Għax kont nibdejja, u jena, efimni, titlob tal-repetittiv u jena l-kelma tajla tajlek. U darba ħassajtu ġo, għalbi jitkellimni, għalli l-ewel t-timbidel biex timbidel, u għaddis. Għat, mela jien l-għura t-timbidel biex u vera, beddi tumbat ta' tħajjita mbagġa. Ekta agressi, ħana għadni tolbu issa. Ħana għalaw il-kelma ta' Witti, anka t-tifla kienet zaħra. Fjona. Kienet dejjem ma di l-mara li qed ngħidlek ġabitni mħabba kbira kella li għat. U konna niftħu d-dar. Toħodha d-dar maħħa torqot, hemm sa tiegħek dan ġew don torqot maħħa tal-lima, għalmita il-kelma tiblament fis-sens tajdhom. Sunday school. Xibqgħu ġo fi Sunday school. Irrid nagħmilha ċara li aħna ma nbidlux nies. Ekku, Aħna niżiraw il-kelma talla, u mbagħad hija inti tridix tibqa' jew f'moħħok jew tridx tinżel ġo qalbek. U mbagħad dik hija xi ħaġa ta' bejnek u bejn Alla. Aħna mhux se nisfurzawkom bil-fors. Memx, anzi, laqqas Alla stess, għax Alla wkoll ħallina liberi li nażlu. Aħna ġejna mwilda bi free will, ġifieri li nażlu. Għalkemm u għażilna, għax dik hemm oħra wkoll. Għax Alla ġa predestinana, kien jaf sa jiġri, kien jaf sa jagħmlu Għadu jaf sa jiġri minna. Mhuwiex miġnun Alla, imma irrid jurina li huwa hu. Għalhekk qed ħaġa li ktar li laqtitni mbagħad meta bdejna naqraw il-kelma u nistudjaw fl-imkien kif Tessalonikin u f'Korintin. Meta semmejta inti il-ħatfa bl-Inglis ngħidu rapture. Dan ġifieri nkunu ħajjin jom 18 aħna ngħidu l-Knisja għall-ġenna. Meta rajt fuq għadilina meta ħammut mhux se nispiċċa sitt bidi taħt l-art ma nafx fejn sejjer. Imma jekk kummit jew għadni ħajjiġi Ġesu, ħajbiddilna ġisimna jagħmlu bħal tiegħu meta għamil mewt u ħanejxu miegħu. Għal-dejjem. Għal-eternità mhux ġifieri frenju ta' 1000 sena u mbagħad, okej, hemm New Heavens and a New Earth. Il-ġenna, Li ħanidħlu il-New fiha aktar City għaxhom il-qudiem. ħafna. Jien iktar Għax nippitka il-kelma bl-Ingliż. talla hija vasta, immensa. Iktar tkellem bl-Ingliż qed nirreferi bl-Ingliż. Ġifieri għall-nas nibdew naqraw issa għax ma spiċċawx dal-programm. Le. Imma mbagħad meta tammidna, qed tifhem, u mbagħad d-istorja oħra ġifieri meta tammidtu mbagħad bl-Ispirtu Santu, għaw kienu għaqda li jipprattikaw l-Ispirtu Santu, ma mhux bħal Pentekostali. Qed Pentekostali anki hemm iktar kalibra ħana mild, qed tifhem, u ma temmen mur iktar lem. Kom malla juża kollox ta'. Hemmhekk imbagħad iddeċidejt qatt mela jien naf fejn ħammur meta mmut, infatti meta jsaqsuni, meta nitkellem ma' xi ħadd u inti għadt. Mhux saddawwarni u mhux saddawrek l-Ispirtu Santu judawrek, jgħidu lek hekk. Għallu ma rridek nixtieq li tagħti ħajtek Għalhekk dan il-mulej, il-ferħu li straight għandna forward fina, tu. hu. Hekk li jismani, hekk ma jismanix, ma ħafna ta' jisimgħu. Aħna fil-fatt nafu fej sejrin, Eżu. ġifiri, Min insaqsik. xandru jew ma xandrux, ġifiri, jiena naf li sejra għand il-mulej, ma mhux għax jiena perfetta. Imma Għaxu. għax is-sagrifiċċju għamlu lesti ħalija, kollox mitmum għal fuq il-salib. Għaxu. Daqshekk, bis-saħħa ta' Kristu jiena, bis-saħħa tad-dem tiegħu, bis-saħħa tas-sagrifiċċju li jagħmel. U mhux tal-li hekk, tal-li mhux miet imbagħad irxoxta. Dak huwa l-ferħ dan li rrid li nxandrilkom jien u nibqa' ngħidilkom u nirrepetilkom. Ġifieri, imma dal-ferħ Ġesu qalilna biex nxandruh. U mhux lill-apostli biss għala lid-dixxipli wkoll jekk taqraw il-Bibbja. Meta tissemmi dixxipli huma irġiel U kien hemm in-nisa wkoll, speċjalment dik Em, tal-maħfra. F'Matthew 28:19 qiegħda. Eżatti. Li morru xandru. U l-ewwel waħda li marret ix-xandar din il-bxara tajba kienet Marija ta' Magdala. L-ewwel evanġelista di. Mela dik kienet l-ewwel evanġelista tiġi, ġifieri m'hemmx irġiel u nisa, Anki kulħadd fejn tib jista' tal-lut, jkun. fejn tib tal-lut jgħid
jgħid dawk li jemnu f'Ġesu, jagħtu ħajjithom in Ġesu, jitamdu f'Ġesu, huma assisin. Eżatt. Kemm nisa, dan affarijiet li suppost ma nisma'hom Iva. u ma nisma'homx. Mela, assis xi tfisser ħalli Assis nispjegawlhom jitfisser ukoll. li wieħed jinterċedi waqt li juħaj f'din id-dinja għal ħaddieħor. Għal ħaddieħor, Issa, eżatti. n-nisa jitolbu f'mana, għandna prayer meeting, palma kienu qed jitolbu fil-kamra ta' fuq, naqraw flatti, kien hemm 120 kien hemm Eżatti. Ġesu u kien hemm in-nisa. Dawk li jinterċedu għal ħaddieħor huma għal assis il-kbir Imma, imma huwa Huwa Ġesu Kristu. minn nisel ta' Melkisedek. Eżatt. Għax imbagħad kemm tal-ieħor. Iva, Laqas mit trib ta' Ġuda. Għax it-trib ta' Ġuda ma kienux jagħmlu l-assessiment tal-Levi kienu Iva. Imma Ġesu mniżżel vera minn Ġuda, minn nisil ta' David, ta' rejiet, għalhekk Ġesu huwa re wkoll, qed tifhem dawn nidħlu fihom ta'. Imma hu Ġesu mniżżel minn Melkisedek li kien l-assess il-kbir li delli l-Abram, bla bla. Insomma, dini, u battajt ħajt il-mulej, u ħatlu mbatt bdejt nistudja, kena neħu l-businesses, u mbatt morna missjonarji l-Afrika, 12 sena, ġejnu sejrin l-Libja, għanna żewġ knejjes, għax issa nistaw najdu, għax qabel ma stajniex. Għanna oħra Malta, ġifiri barra minn Malta, kollha minn full gospel ħarġu. Ġifiri meta tobdi Praise l-mulej, God. mela għenna 25 years, full time, għax meta offrewna biex minn barra joffru l-sponsor t-lom le, jemma sponsorship, għax għattu sponsorship, jina u l-mara full time, għattifem kem għakkel ma neħkiet il-ħanut taħħa, nej, neħkietom u tfajna għal-missjoni. U dependejna minn naċtana. Għanna 25 sena l-lajbirek u bnatu l-flus, il-missjoni u Sintendi, meta qed tgħidu tagħtu l-flus hija l-Knisja. Mhux jien, il-komunità. Eżatt. Il-komunità. Le biex nispjegawlhom għax jiena wkoll qed nifhem x'inti tgħid, imma n-nies hemm barra mhux kollox ikunu qegħdin jifhmu. Il-kult il-meetings tagħna satew ġiri u fuqhom ħadd ma jiddejjaq. Le, anzi laqgħu ikunu rridu morru. Kif samlu l-meetings biex niġbil ġuħu. Eżatt, eżatt. Ħaġa oħra, ma nafx għandi xi Meta jien sena ilu, sena u nofs, mort, tabib kien ġib tabib, għax għanna namlu check-up, għax jgħettobedu namlu check-up, u għamlu nisimaw maħħom, nalla kienet il-mara u koll u t-tfale ġifiri, u nista' knisja. Ġit tabib għalli, mux aħjar tamel t-staddem, għatlu mela lejjen, għatlu għalli ġara. Għalli kem għandek 2 minutes, ma l-laqqiex mela. Ma tlaħħaqix, tibżax, ibdija, san naddu għall-aħħar. Ok. Mortant il-tabib, insomma, għalli għanna problema, għatli maħħos xej, ta' xej maħħos għalli li għandek tal-prostata naqrolja. Għalli għanna ubdaw jitċekjaw u ma sabu xej. Għamlu l-operazzjoni zaħja, xo tħoċ fil-detta, ma sabu li xej. U l-professur ringrazzar għalla l-dan-nis, ta' da għalla tant iħobbi u n-nis, imma ħassajt li mħabba ġo dan-nis. Meta kont l-isptar, għal-mewt, għanna s-saħriċnax. Għalli għandek kanser. Għatlu dar kanser, għalli aggressiv. Għatlu ġiġi aggressiv. Għalek minn tista' tagħmel l-operazzjoni. Għalli sentejt batija u titlaq. U jina bil-fidi tagħna bdejna nitolbu msu. U darba għatlu x'ta tagħmel? Għalli titagħmel operazzjoni batuk barra. Lili u 6 oħra. Nselmilhom forsi qed jarawni minn hawn. Daw. U għattilhom ma nistax dan għatlu biex nitilgħu barra kell-knisja għalli għassanna minn jgħina u hekk. Għalli li għalli batuk barra u morna dan nitolbu ċempluli li l-oħrajn merakli, bum, dewġejn il-merakli. Għatlu, x'għandek eżempju, għalli għandi aħbar tajba lik. Għalli laki jenta, għatlu laki. Għatlu jen imbirek. Għatlu għalix minn flok ħan batukom barra, għanġibu l-professur għaw Malta. Praise God. Da. Għamilkom għaw Malta, bl-apparatti għaw ġifija ġina. Għalli rridu naħħuwa il-prostata. Għatlu ma xi rimedju insomma da, imma kont irħoss xej ta' xej. Insomma morta l-operazzjoni taħ fil-qasi.
Irnexxiet tal-kollegi tiegħi sħabi, imma jien wara jumej, bdejt nitlob għal-jom biex immorru d-dar. Telqu. Tu telqu. U jien wara jumej tani attak tan-nifs tal-gas kont sammut. Iddikjarat Kem tlabna? Iddikjarat li ħajniżluni l-ITU, 12 hours dawni. Imma ġara, reġa' intervjani Alla bis-saħħa tat-tobba tal-professuri tan-nurses, għax Alla juża n-nies. Qed tifhem 5 boros dem, u ħadna l-bor dem, għax li najr, intom ma totux dem, ġesu sallab u sarret dem. Eżat, ġesu xaqta. 5 boros dem. Mux dem ta' lina. U spiċċajt l-isptar kważi 4 ġimgħat, flok għamilt 4, għax kelli tieċ. Ftit għaxana nżawġu għamil furet. Kellna tieċ, iftakar meta. Iva, iva. U kell, jena t-lom s-saniġi naxni. Għamilt kważi 4 Mela, ġimgħat mela. l-isptar, imma ħriġ tinfejaq fissem il-mulej ġesu. Amen. Kemmu, bit-talb, ġifiri. Ringrazzja t-tifla minna u kol. Imma l-paċi li ħasse, dik li zammit ħaj, għax waqt li kont ħat immut. Askont nafxetna. Dikjerat, taġi, mux ċajta di, mela, mela. sabdaw dawruni minn kollox għamlu ta' injections minn kollox, għax iġġennu. U mela aħna ma Minn tobba nafux. daru mija. Huma dedikati. Id-lawa. Vera għandhom li mħabba talla dan nies, vera għandhom, għatlu l-professur it-tobba u it-tim, għatlu inti għan mimli bli mħabba ta' biex tagħmel l-operazzjoni. U insomma, ħriġt, waqt li konta qed immut dik is-sitwazzjoni, għassej, paċi enormi jien. Il-ħarsa tal-mara u tat-tifla li ġejt lura ġifieri ma qatt tħanejx. Għax kieku kont kontentem. U ngħidlek għalhekk u mbagħad fimti meta nagħmel funeral. Jew qed ma xaħat ma ribolt qed imut minn tagħna. Il-paċi li jkollhom f'wiċċhom nafx xi tfisser di. Qed tifhem ma danna taf x'inhu kollox glorja Għall-mulej. Għax aħna tiegħu għax aħna obdejnieh Mela, ta' mela. midna, noħdu tqarmin, nagħmlu l-fellowship, nistudjaw il-kelma. U naħħalna nobdu. s-sali u nimxu waraj. Ekku. ċansi sal-kulħat di. Ħanarġaw naddu għal-riklami u nikkonkludi dan l-ewwel programm. Il-verità tibqa' il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' il-verità hi Kristu. F'din id-dinja kull bidu fih it-tmiem. U dal-ewwel programm li ġew wasalna fit-tmiem tiegħu. Għalhekk ħalli nagħlqu dan il-programm nixtieq nirringrazzjakom Pastor, Pastor Vince u Antoinette. Awgurali. U jiena nirringrazzja wkoll il-mulej tal-li batli lil daw in-nies għax jiena bis-saħħa tagħhom inftaħt għal-mulej. Jien niftakarni bil-Bibja namillu fuq karta għax meta jiena bdejt inxandar il-kelma man nies għax tant tħoss li trid dan il-ferħ tittaqsmu ma' ħaddieħor u titxandru li peress li nkun tanni bidu ċerti affarijiet ir-risposti ma kontx inkun nafhom, kont ngħidilhom ħiedi ma nafx fuqha, mela issa mmur insaqsi lill-pastor tiegħi u jiena mbagħad niġi ngħidilkom ir-risposta. Sintendi il-pastor kien jorijieli minn fuq il-kelma tal-Alla u mhux hija l-kelma tiegħu, jiġifieri itini xieda ta' xjejt Alla minn fuq il-kelma tiegħu, imma miskien kont neħilbox wara pritka, kont immur wara u b'dawk id-domandi ma qatt ma qalli le, qatt ma qalli għax jiena jien u nirringrazzja l-Alla tal-li bat lil dawn in-nies. U hekk issa qed juża lili għalikom u nispera li dan il-ferħ diġà jibda jinżera fikom. Nirringrazzjakom dan l-ewwel programm ħajibda jixxandar fil-għaxija l-ewwel programm imma wkoll ikun hemm repetizzjonijiet kemm filgħodu u kemm matul il-lejl. Li għal dawk li qegħdin jaraw bil-lejl ngħidilhom il-lejl it-tajjeb u għal dawk
li qegħdin jaraw fil-għodu ngħidilkom il-ġurnata tajba. Imma ħanispiċċa b'kanzunetta mill-album tiegħi li jitratta dwar Kristu. Din il-kanzunetta jisima I Choose. Jiena nażel, imma x'nażel? Ħanażel dak li qalli biex nażel Ġesu. Ħanaqralkom din. Jiena ħanaqralkom minn Mattew 16 u minn vers 24. Mbagħad qal lid-dixxipli, tinsewk li d-dixxipli huma nisa u rġiel dawk li jimxu wara Ġesu. Lid-dixxipli tiegħu. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu. Jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa. Mela l-ewwel irridu nitilfu ħajjitna. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. U jiena dan li ġrali u jalla li ssibuha intom ukoll. Għax imma mhux kif bdejt jiena di l-aħħar parti li konna tmiem. Min jimxi wara Ġesu ma jkollux tmiem. Assa jibqa' jgħix għal dejjem. Halleluja. Jesus, I choose to pay the cost, for I realize He saved me, and I know that I was lost. I know that I was wretched, and I know that I was poor. I know that heaven touched me when He knocked upon my door. I choose to lose my life to find it. I choose to follow where He leads. I choose to walk in grace and love, and let my Jesus meet my needs. I choose to follow Jesus. I choose to walk in light. I know that He redeems me from the blackness of the night. I know He took my sins and nailed them firmly to the cross. His precious blood has freed me. Satan's kingdom suffered loss. I choose to lose my life to find it. I choose to follow where He leads. I choose to walk in grace and love, and let my Jesus meet my needs. I choose to follow Jesus. I choose to bear His name. In my weakness He is strong. I'll never be the same. His mighty love surrounds me, my lover and my friend. I choose to follow Jesus. I'll follow to the end. I choose to lose my life to find it. Choose to follow where He leads. Choose to walk in grace and love, and let my Jesus meet my needs. Choose my life to find it.
walking grace and love, and let my Jesus meet my needs, and let my Jesus meet my needs. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Isadora ta' Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għannuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Butzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi.